Meta nkunna fil-distanza li rrid nagħmel, tibda tippenik, allura jżum out ma nagħtix każ il-distanza li baqali, naf li għandi 30, 40, 50 għaddejjien and I take it day by day. Jiena Fabio Spiteri, għandha 50 sena, u nipprattika l-isport tal-extreme triathlon. Minn dejjem kont kompetittiv, minn dejjem kont inħobb challenges personali. U wara ħafna snin nipprattika triathlon fejn races kienu sa Ironman races u races ta' 90 hours. Dejjem kelli xewqa li niskopri jiena fejn issa nisal bħala distanzi. Next race hija l-ħolma ta' Ħajti hija d-deka, hija 10 times Ironman, nitkellmu 38 km swim, rota 1800 km u ġiri għandek 10 full marathons li huma 422 km. Hija race li provajta s-sena l-oħra ma' sfortunatament kont weġġajt kelli affected blisters u t-tabib tagħhom waqafni on day 7. Allora hija race li xorta hemm element ta' biża' però minn banda l-oħra konfident li ħan nispiċċax tallimt l-iżbalji li għamilt qiegħed les biex nagħmel race tajba u nispiċċa fejn tajjeb ukoll. Meta jiġu dat tip ta' races, naf li kun hemm ħafna nies qed isegwuni. Allura nieħu l-okkażjoni fejn nagħmel fundraising lis-sena l-Uncharted Project 100 li qed nipprova nolqot il-mittelf fundraising biex imbagħad inqassamu mix-shelters tal-annimali bħala jkellu mediċini, nalloka somma wkoll għall-cat feeders u anke nixtri l-kennels għall-stray cats bejn Malta Għawdex. Jażammamu jilhom jissupportjawni mid 2020 bdejna l-kollaborazzjoni meta għamilt il-cycling rounds li non-stop under 48 hours. Minnhekk nixtieq nirringrazzjahom għax huma dejjem għajnuni finanzjarjament u anke taw il-parti tagħhom id-donations tagħhom għal-fundraising, kull fundraising li għamilt dawn l-aħħar snin.